Għattilkom li jarġina għatman għal-Prof. Santon u ekku, imma l-lum għan sepphuna għal-istampa. Mux ek. Kod irrit minn jieġborni. Introduzzjoni bħal di għatma kellek darlin. Ma ta' mistaj kolli Merba maħna, kem inna ma nintaqa. Ħafna, ħafna. Inna ħafna, ħafna ma nintaqa. Għalli xof jament tanka ħabba l-pandemija, bidlu ħafna l-affarijiet u naf li tarbija li, mux fizikament, naf il-xol, il-proġetti għagdar kena l-saħtek u koll kella tamel ċertu proċeduri li ma xtaqtux. Imma, illum fuqek għan itkelmu, għalli xek għalla jrit, għammorru l-ura normalita u xek. Iwi, jena għaddejje, intas, law jajna fti, għaddattajna. Għaddattajna. Messa għatinżidu r-rankatura, għawx. Esattament. Kellim niftit fuq il- Dar kena l-saħtek u x'qed jiġri propju bħalissa u għaliex anke ħassejna li għandna bżonn nitkellmu dwar anke bil-kontribut tal-Prof. Santon. Inti drajt tgħidlu Prof. by the way. Imma ngħidlux Prof. Nejn ngħidlu għan. Bil-biċċa biċċa ngħidilu. Meta nkun qegħdin laqgħod xorta doktor. Xorta doktor. Mela tista' taħfiri li meta ngħidlek doktor. Jiena trix ngħidilhom xi jgħidu. Jieħu għalih ta' forsi ma jieħux imma jgħidu. Jrid ta' Prof. Sara llum il-lajs illum illum kemm qegħdinkom tiegħu minna ħallora. Nofs qiegħed imwesta. Ħallaqgħet il-mlaġiet. Fidejk, fidejk. Aħna bħalissa ġewwa dar-kena l-saħtek qegħdin inkomplu nżidu s-servizzi tagħna fis-sens illi kif qed tajjeb inti stef fil-pandemija ovvjament kena nagħmlu tibdiliet minħabba ir-restrizzjonijiet illi kien hawn. Pereżempju, kena nwaffqu id-day programs, id-day programs fejn persuna tiġi matul il-ġurnata u tmur lura d-dar fil-għaxija. Ovvjament, raġunijiet ovvji dan ma setax isir. Allura kena konna qegħdin nagħmlu programmi residenzjali u nagħmlu kura ta' outpatients. Issa qed nerġgħu nintroduċu lura il-programm id-day program fejn persuna tiġi matul il-ġurnata u terġa' tmur lura id-dar fil-għaxija. Tajb li ngħid ukoll dar kena saħtek qegħdin nofru żewġ programmi kemm il-programm tal-obeżità kif ukoll il-programm tal-eating disorders. Il-programm tal-obeżità huwa twilt minn ġimgħat fejn persuna tiġi hemmhekk b'mod residenzjali tagħmel programmi li huwa strutturat ħafna u għandna wkoll programmi li jistgħu jiġu matul il-ġurnata. Inaħseb li ġara wkoll waqt il-pandemija mhux ħanajt xejn ġdid, kien hemm ħafna min-nies li żvogaw aktar fl-ikel. Ġifieri jekk inti qabel forsi kienu bordering on naqra overweight, il-probabilità li l-obeżità żdiedet xi ftit ma nafx kemm xi stħarriġ partikolari li ħareġ dan l-aħħar, però nafu li kien hemm żmien fejn konna il-perċentaġġ kien għoni ħafna. U nassumi illi forsi anke b'ċertu stress illi żdied il-problema kibret kif tista' tajdu li jinta mhux hekk. Ekku. Ħana ftit introduction. Jekk jogħġbok. Tiegħi n-nifsi. Jekk jogħġbok. Nħalluk, nħalluh. Tħalluni jum. Le, għax it-telespettaturi dejjem jafuni bħala Antonio. Il-loqiet fir-rowl ta' chairman tal-Fondazzjoni kena l-saħtek. U nixti. Li ma' mil-ċol li se introdu ċejtu hekk. Le, ma ngħid lek għalu. Irranġaw ilu naqra fuq l-iskrin li jiktbu ilu kursu. U ngħidlek, hemmhekk jiena chairman u r-rol tiegħi m'iniex kliniku ma narax pazjenti. Qed ngħid hekk għax ħafna nies imorru kellna saħtek u jaħsbu li narahom jien. U xtaqt li nuża biex nikkjarifika. Hemmhekk ir-rol tiegħi amministrativa fejn ukoll hemm bżonn nisaqsuna taw ma ninsix li hi psikjatra u ngħidu hekk. Imma hemm psikjatri oħra li jagħmlu x-xogħol ta' psikjatri hemm. Il-kif qed int aħna għandna dak li ngħidulu comfort eating kemm il-darba tkellimna fih. Fuq speċjalment fejn jidħlu l-carbohydrates. Illi dak li jkun meta joħodhom iħoss ċertu rax, iħoss u tajjeb. U maħabba fejk hawn min anki jiġi addicted għall-ikel. Jiġifieri l-loqgħet naraw li hemm forma ta' addiction li għall-ikel speċjalment għall-carbohydrate u zukkor. Illi dak li jkun ikollu bżonn l-ikel biex iħossu sew. Speċjalment fil-kess ħana ħseb isa l-kilba. Fil-kess ħa iktar għax inti żżid il-metabolizmu, allura barra li tħossok sew
qed tissaħħan il-ġismek. Issa jkollok iktar kilba għalik, iktar ġenerali mal-karbs iktar għax il-karbohidrati jisom ituk dik il-jisom. Issa dak. Eżatt, inti jagħtuk ċertu feeling il-carbohydrates. Sabiħ. Issa hemmhekk u hemmhekk tiġi addiction, inti għax tieħu ħall-carbohydrates u tħossok tajjeb m'hemmx xi ħażin, anzi, ħaġa sabiħa. Il-problema hi meta dik tiġi l-unika mezz kif tħossok tajjeb. Wow, mejn iġifieri speċjalment ikun għaddej minn stress jew ansjetà. Jew semmejna l-pandemija kien hawn ħafna social isolation, nies għalħin twil qiegħdu waħedhom maqtgħu minn kulħadd u m'hemmx li jistimulak u ferħek. Hemm ħafna daru l-ikel biex iħossu għadin. U din ovvjament kif qed żiedet il-problema. Riċerka xjentifika as such ma mill-nix ġiviri, pero ħaġa li narawa fil-kliniks ħafna. U kien hemm xi ħaġa oħra wkoll li anke jekk xi ħadd ikun qabad rutina jibda jmur il-ġim, jibda jagħmel l-exercise fil-pandemija, ovvjament ir-rutina tbidlet kompletament. Allura anke persuna li tkun forsi imdorjat imorru fi gruppi jimxu jew kellha jmorru fi gruppi ġo ġim jagħmlu l-eżerċizzju. Dik ir-rutina ovvjament reġgħet inbidlet u reġgħu marru għall-istil ta' ħajja forsi li kienu qed jgħixu qabel. U dik narawha ħafna ġifieri waħda mill-affarijiet li aħna nkomplu nagħmlu hija li nsegwu l-pazjent wara li jkun lesta l-programm. Għalfejn għax dak huwa l-iktar perjodu fejn il-persuna jerġa' jkollu relapse għall-ħajja li kellu qabel. Allura hemmhekk fil-pandemija kienet daqsxejn sitwazzjoni aktar diffiċli mis-soltu. Il-programm, is-suċċess tal-programm, inti min jidħol għal tmien ġimgħat hemm, meta joħroġ wara tmien ġimgħat ħajkun għamel suċċess żgur. Għaliex inti għandek tmien ġimgħat hemm, għandek stil ta' ħajja differenti, tagħmel l-exercise, nagħlmuk kif ir-relazzjoni tal-ikel tiegħek tinbidel. Tmien ġimgħat tgħix hemmhekk. Tgħix hemm. Qed ngħidu għall-programm tal-obeżità. Inti tagħmel tmien ġimgħat. Id-differenza hija mhijiex kwistjoni għax hawn ħafna jaraw id-dieta jiġi tnaqqas inqas calories in den calories out jgħidu tiekol inqas mill dan. Hija aktar kumplessa l-ħaġa għax inti l-ikel mhuwiex biss number of calories, l-ikel huwa kif semmejna comfort eating, mod soċjali, relazzjoni tiegħek miegħu eċetera. U inti f'dal programm nagħmu kif tirrelata ma' l-ikel, ġi nagħmu tipprepara l-ikel int, nagħmu l-exercise, nagħmu kif tagħmilha man-nies u li m'għandek bżonn l-ikel ħolistika. Issa, hemmhekk qed nuża l-kelma nagħmuk titgħallem. Int wara tmien ġimgħat ħadkun aħjar. Però il-veru test mhux meta hija tem inkollu, imma dak li tgħallimt se tużax xejn toħroġ. Issa u tużax xejn toħroġ nibqgħu niffollow jawk, nibboost jawk, mhux bil-boosters, nibboost jawk għal dan. U fil-pandemija din tlifnija ġifieri. Waħda mill-affetti li kena, missa l-grazzja tal-la. Min huwa li ġibli għal-jom da, għax inti qed tgħid li tmien ġimgħat, xi xi ħadd barra li jkun lesta commitment kbira, għax ovvjament titlaq naqra mir-rutina tax-xogħol, mir-rutina tad-dar, mhijiex faċli għax inti tmien ġimgħat fihom. Imma xi jrid jagħmel persuna biex jasal għalih dan il-programm? Dik kienet waħda mill-diffikultajiet li kienu tisibu n-nies, ġifieri aħna meta jkun qegħdin hemmhekk fil-weekend imorru d-dar, imma fil-pandemija dik ma setgħu aċċessibbli. Allura żgom aktar diffiċli illi jaċċettaw li qogħdu tmien ġimgħat ma jmorru xejn id-dar. U bdew sibuha dejjem kulħadd jipposponi. Mis-sor rajt jistgħu. Min huwa li ġibli rridu jmorru għand it-tabib tagħhom, il-general practitioner tagħhom, it-tabib tal-familja jagħmilhom eżami mediku, jara li huma eligibili, ġuri kollhom obeżità morbida fejn aħna qegħdin nitkellmu fuq pis li jkun eċċessiv, jagħmilhom ir-referil once li tiġi dar kennal saħtek u mbagħad ir-referil ticket tat-tabib tagħhom jkun saw nikkuntattjahom. Ġifieri aħna mbagħad inċemplulhom intuhom appuntament, jaraw il-professjonisti tagħna, għandna t-tobba, nutritionist, dietitians, għandna l-psikologi, u flimkien mbagħad niddeċiedu x'tip ta' terapija għandu bżonn. Ma jfissirx li għax għandu referil ticket għandu bżonn bil-forsi għamet minn ġimgħat hemmhekk, imma għandna wkoll kura fuq bażi ta' outpatients fejn persuna tiġi jew tagħmel satejn fil-ġimgħa naraw skont xi kollha bżonn jew kellha tiġi għal sessjoni waħda biss u mbagħad tista' tmur tkompli ħajja tagħha normali.
dejjem għal persuni li huma morbidli obesi jew din tott ukoll għal persuni li huma overweight biex niftehem. Imbagħad hemm kundizzjonijiet oħrajn fejn aħna naraw imbagħad fejn ikun hemm binge eating. Issa binge eating taqa' taħt eating disorders, jiġifieri fejn persuna jista' kellna każijiet fejn persuna jkollha binge eating ma tkunx morbid obese. Allura hemm hekk imbagħad jitlu t-terapisti tagħna wkoll biex ikun jistgħu jagħtu l-għajnuna wkoll. Nagħmlu wkoll support groups fejn il-familja jkollha bżonn l-għajnuna u aħna nkunu nistgħu nsegwuhom ukoll biex huma jkunu jafu jew x'għandhom jippreparaw meta jmorru lura d-dar. Mhux il-persuna il-pazjent jew il-klijent speċjalment fejn jitlu tal-familja koll. Eżatt, speċjalment fejn jitlu persuni li jkollhom bżonn aktar support mill-persuni l-oħrajn. Nagħmluhom kif għandhom jixtru, kif jagħmlu shopping tagħhom, kif jagħmlu l-budgeting. Meta jmorru jixtru, il-mod kif għandhom isajru, ġifieri flimkien ma' nutritionist tagħna, isajru hemmhekk ukoll. Hemm xi etajiet, hemm xi pereżempju naf x'età minima u massima. Il-programm jagħmluh dawk li għandhom 16-il sena l fuq. Imma dawk. Ġieli kellkom ta' 16-il sena? 17 u hekk u kellna over 70. Ukoll. Ġifieri l-etajiet ivarjaw. Ivarjaw ħafna. Ovvjament anke meta tagħtu s-servizz tvarjaw skont l-età għal skont l-età. U kemm jista' jkun il-gruppi nippruvaw naqduhom li jkunu l-età qrib xulxin u anke bħala interess hekk komplementari kemm jista' jkun. U anke pereżempju lejn l-iktar il-żgħażagħ ikunu l-iktar li jkunu jridu jiġu fis-sajf minħabba raġunijiet ta' studju kellha commitments oħra li kollhom. Tul is-sena skolastika, allora nippruvaw dawk inħalluhom nixxedju li jawhom għax-xhur tas-sajf. Min jiġi jitqies isu sikli f'dan, jiġifieri mix-xogħol ma jitilfux qed tieħu l-kura. Isek tħalt isek. Ġurnata tradizzjonali ġewwa hemmhekk. Ġinti qed ngħidu għandek ħames tiemem jew mejn id-dar ħames tiemem. X'inhi ġurnata tradizzjonali? Iqumu fil-ħodu għas-seba' ta' filgħodu jippreparaw u fit-tminja jibdew il-breakfast. Ġifieri jkunu qegħdin hemmhekk mal-carers u man-nurses huma jkunu diġà ftehmu minn qabel ma' dietitian u ma' nutritionist tagħhom x'tip ta' breakfast għandhom jieħdu, kemm ammont għandhom jieħdu u jieħdu l-breakfast. Wara l-breakfast inqasmu f'żewġ gruppi, grupp minnhom jibda jagħmel l-exercise, il-ġim, flimkien mal-fizjoterapist, u grupp li ieħor kien qed jagħmel it-terapija differenti jew mal-occupational therapist jew mas-psychotherapist. Mbagħad flgħaxja jieħdu snack. Wara l-snack imbagħad il-gruppi jinbidlu. Wieħed imur il-ġim mal-fizjoterapist u l-oħrajn jagħmlu il-group session. Dak iwassalhom san-nofsija fejn imbagħad jieħdu il-lunch flimkien. Il-lunch ikun supervised minn nutritionist u mill-carer u jieħdu huma, ġifieri aħna m'għandhomx li kelli li jkun lest. Jew ikunu sajru huma jew kellek li kelli jkun preparat diġà l-scoops kemm jieħdu huma, kemm l-ammont ta' li kell jieħdu huma. Isom biex huma jitraw jitgħu kemm għandhom jieħdu, ġifieri jikkalkulaw fuq il-platt il-porzjon tagħhom, jieħdu l-ammont ta' carbs, ta' protein, il-ħaxix, l-ammont li għandhom bżonn. Mbagħad wara li jieħdu l-lunch jippreparaw il-kċina għall-snack ineħħu l-platti u jibdew is-session ta' Wall of Synergy fis-sija, sija u nofsu mbagħad jerġgħu jibdew is-session li jkun imisshom jew ikun imisshom ma' psychologist, jew ikun imisshom ma' nutritionist jew ma' dietitian. Full-time job. Dejja il-ħin kollu iva. Hija full-time. Jagħmlu ħafna drama, therapy, occupation. Hija okkupata totalment il-ġurnata. Mbagħad jerġgħu jkollhom snack għall-erba u nofs. Jiħdu snack u jerġgħu komplu sessions l-oħrajn fil-għaxija. U tajjeb li ngħidu wkoll li jkun hemm sessions flimkien mal-lifelong learning fejn jiġu edukaturi hemmhekk u jgħallmuhom jagħmlu jew crafts jew jitgħallmu lingwi, jgħallmuhom skills oħrajn illi jużawhom meta jmorru lura mbagħad fix-xogħol tagħhom. L-idea kif qed mhix kwistjoni li tieħu kol inqas, għalhekk ħafna nies jagħmlu d-dieti ngħidula dieta u ma tirnexxix għax wara ftit jerġgħu, inti mhix kwistjoni li tieħu kol inqas. Intri titgħallem in your lifestyle. Tant huwa ċentrali fil-bniedem li kell, illi biex inti titgħallem tikkontrollah, trid titgħallem in your lifestyle u dan hu l-idea tal-programm. Ġifieri anke mbagħad fil-għaxija huma jispiċċaw fit-tminja il-sessions li jkollhom il-group sessions, fit-tminja mbagħad jieħdu fil-għaxija jiklu d-dinner u mbagħad ikollhom attività oħra fl-imkien, ġifieri huma qatt mhux se jkunu m'għandhom xejn x'jagħmlu jonkella
edin jiddejqu. Imma dejjem inti jitalmu affarijiet ħiliet differenti. Ħallihom anke meta jagħmlu lura d-dar jekk huma talmu jagħmlu l-gan hotel, jekk għandhom sija free d-dar mhux joqogħdu bil-qiegħda ma jagħmlu xejn, ma jibdew jagħmlu attivitajiet oħra. Apparti minn hekk meta jispiċċaw il-programm, il-fiżjoterapist jagħmilhom programm ta' eżerċizzju fejn huma meta jmorru lura jagħmlu eżerċizzju li jħobbu jagħmlu. Jiena xej persuna ngħidlu tittamel, titmur, tagħmel tlezzijat. ċertu tip ta' eżerċizzju li tiddejja tagħmel. Imma aħna nsibu tip ta' attivitajiet dik il-persuna jkun adattati għaliha, ħatamilha flimkien ma' membri tal-familja tagħha li inti tengeġja lit-tfal lill-membri tal-familja u tbidel il-lifestyle tal-familja kollha. Ġifieri inti għal xejn ħassajjar healthy eating għal dik il-persuna biss, imma l-familja kollha mbagħad ħatbiddel l-istil tagħha. Ma nafx tagħma sibu li meta persuna hija obese. Kważi kważi il-familja kollha tkun xi ftit jew wis, ma nafx jekk hux qed niġġeneralizza żejjed. Mhux dejjem imma aħna mbagħad meta naraw il-membri l-oħra tal-familja għalhekk nippruvaw ngeġġjaw il-kulħadd ħalli aħna jekk ħajsir ix-shopping, ħajsir shopping għall-familja kollha, ħajsir l-ikel bl-istess mod tal-familja kollha. Allura inti minn persuna waħda ovvjament mbagħad qed tilħaq persuni differenti membri oħra tal-familja u mhux tal-familja biss anke tax-xogħol. Għax ġieli kellna anke employers illi jirreferu il-ħaddiema tagħhom. Ġifieri kemm għall-obeżità kif ukoll l-eating disorders kellna hekk u konna skejjel ukoll. Ġifieri hija interessanti ħafna fejn tara l-employers u l-istaff tal-iskejjel kollha jingħaqdu jirreferu il-pazjenti u jibqgħu jissapportjaw. Ġifieri aħna wans li jkunu qegħdin hemmhekk nagħmlu meetings kemm mal-employer u kemm mal-istaff tal-iskejjel. Ħalli ngħidulhom il-development li qegħdin jagħmlu, l-improvement li qegħdin jagħmlu u kif jistgħu jissapportjawhom ukoll. Ġifieri jekk inti għandek persuna li jkollha problema meta tmur lura x-xogħol ikollha bżonn is-support kollu. Ġifieri aħna mbagħad nagħtu training il-peers tagħha fix-xogħol ikun jafu x'għandhom jagħmlu, x'għandhom jgħidula dik il-persuna u l-mod kif jistgħu jgħinuha wkoll. Incredibbli. Litteralment ħsibtu f'kull aspett minn litteral għax eħenuk li kollok biċċam kisra ma lajk isir. Ngħid li għamilna studji xjentifiċi għand in-nies wara għax jiena t-titrik wara. U juri li studji ippubblikajnihom internazzjonalment li juri li jaħdem u jagħmel suċċess. Intom kellkom diversi stejjer ta' suċċess. Konna ngħidu għaliex issa ilha mwafqa l-dar, ġifieri naf li kellkom ħafna stejjer ta' suċċess li qed nagħmlu bħalissa u proprju nfakru n-nies li tas-servizz qed jingħata. Ġifieri min iħoss li għandu bżonn din it-tip ta' jnuna jkellem ftit il-tabib tiegħu privat, tabib tal-familja, ħalli imexxikom il-qudiem titkellmu ma' Darlin mal-Prof Santon u jkun jista' imexxukom huma. Wasalna biex intemmu Għaraf xa li xirin nittam ta' najda, nizza l-ungtar u iktar. Dot, ma dot, u raj dot. Bombo. Ta' rada ek vela su ċajni għataj, kif nibda għassoltu. Ħad gost immens li t'għajt mi għak, darli. Ħafna, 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 bissa ħatija, u għek, grazzi. Grazzi tal-istadina. Ajja, ħa. Tajnik naqa kredit, grazzi ħafna. Najdilkom grazzi, ovvijament, ħana narok il-ġemma d-dihla u Darlin, zomna f-moħħok, meta jkollok bżon naqba telefonata u namlu naflet tamlu ħafna ġiti ġiv bil-qalb li nkunu nistaw anka forsi waslu dan il-messaċ. Ħanselmilkom, ħanselem lilkom il-koll, ħanajt grazzi malaj lil-Morgan, għall-ħwejjeġ tiegħi. Lil-Chris Sultana, Christopher Sultana al-Xari, grazzi l-Transforma Teoxen, għal-kura tal-ġilda tijaj, un-bad grazzi l-Desling Diva, Bata u Vaskas, għal-Settana, grazzi l-Kolombini Kazabaj Bonds, kifu kol għal-Ktina u għal-Zeba u JB Stores. Ikkalli jitt narakom iktar tart il-lum, l-lum ma najdilkom xillej l-tajf, narakom iktar tart, ċaw. Il-lum ma stef jirringrazzja lil Maypole, Planning Authority, Colombini Casa by Bond u JB Stores.